Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni fil-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija mqazza, narfu l-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Nistqal Alla li jista' kollox u li l-komuti li jingħaddi b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt birieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġu l-qaddisin kollha u li l-komuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħanna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-udisa din nofruha għal Robert Ferrante nitolbu. U Alla, int tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adattivi tiegħek. Ħares bitjieba lejn l-uliet eżess tiegħek biex dak kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tassew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Kolossi. Ħuti, jiena issa nifraħ bid-dbatijiet tiegħi minħabba fikom. Għaliex bihom jiena ntemm f'ġismi dak li jonqos mid-dbatijiet ta' Kristu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Tagħha jiena sirt Ministru skont ma tani nagħmel Alla għalikom. Jiġifieri li nxandar b'mod sħiħ il-kelma ta' Alla. Il-misteru li kien moħbisa miż-żminijiet u l-ġenerazzjonijiet kollha u li issa u marraf lil qaddisin tiegħu lil dawk li Alla ried jarrafhom kemm huwa kbir l-għana tal-glorja ta' dan il-misteru fost il-pagani li hu Kristu fikom, it-tama tal-glorja tagħkom. Lilu aħna nħabbru lill-medmin kollha u nwissu u nagħlmu lil kulħadd bl-erf kollu biex inwasslu lil kull bniedem għal perfezzjoni fi Kristu. Għalhekk jiena nitħabbat u nissieled bis-saħħa tiegħu li tinsab taħdem fija bil-qawwa kollha tiegħu. Irridkom tkunu tafu kemm kelli nissieled minħabba fikom u minħabba f'dawk li joqogħdu f'Laodiċja u oħrajn li qatt ma raw wiċċi b'għajnejhom. Dan nagħmlu biex inqawwilhom qalbhom u jinġabru l-kol flimkien fl-imħabba ħalli jaslu għall-għana tal-fehma sħiħa u l-għarfien tal-misteru ta' Alla li hu Kristu. Fih hemm moħbija it-teżori kollha tal-erf u l-għaqal. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Falla s-salvazzjoni u l-ġieħ tiegħi. Falla s-salvazzjoni u l-ġieħ tiegħi. Falla biss il-mistrieħ ta' ruħi għax minn għandu tiġini t-tama u biss il-blata u s-salvazzjoni tiegħi u l-ken tiegħi xejn ma jċaqlaqni. Falla s-salvazzjoni u l-ġieħ tiegħi. It-tama fih f'kull żmien u poplu. Iftħu qalbkom qudiemu. Alla hu kien għalina. Falla s-salvazzjoni u l-ġieħ tiegħi. Inqumu għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narrafhom u huma jimxu warajja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'jum is-Sibt Ġesu daħal fis-sinagoga u għad jgħallem. Kien hemm raġel li kellu idu l-leminija nixfa. Il-kittiba u l-Fariżej kienu moħħhom fih biex jaraw jekk ifixkilx jum is-Sibt ħalli bekk isibu fuq ex jixluh. Iżda hu ara f'ħsibijithom u qal lir-raġel li kellu idu nixfa u oħroġ fin-nofs. Dak qam u ħareġ fin-nofs. U għalilhom Ġesu: ħanistaqsikom ħaġa, x'iswa nhar ta' Sibt, tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni? Is-salva ħajja jew teqrida? U xi ħadd ħarsa madwaru fuqhom il-koll u qal lir-raġel: mitt idek. Hekk għamel dak u idu reġgħet saritlu qawwija u sħiħa. Iżda huma xejlu bil-kollha u bdew jiddiskutu bejniethom ser jagħmlu b'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Aħna ngħidu kemm hija stramba li l-Fariżej u l-kittiba, jiġifieri l-mexxejja tal-poplu talla, il-mexxejja tat-Tempju, flok jaraw it-tajjeb li jagħmel Ġesu, idin attenti biex jakkużawh. U stramba għaliex anke fi żmienna jista' jiġri anke lilna illi quddiem l-opri talla, quddiem is-sinjali li Alla jagħtina, forsi mhux dejjem nindunaw it-tajjeb u s-sabiħ li ħireġ minn dik is-sitwazzjoni. Tafu daqsi li jillut ir-regoli tagħhom, il-mandamenti tagħhom kienu jafuhom u jobduhom esterjorment b'reqqa kbira, imma qalbhom jgħidu profeti hija mbegħda minn Alla. U hekk ġara f'dan il-każ għaliex kienu attenti biex jara jiksirx il-liġi tas-Sibt illi ma kienx permess li huma jagħmlu xogħol manwali f'jum is-Sibt, jiġifieri f'jum il-mulej, għalina f'jum il-ħadd. U Ġesu għamel dik id-domanda hekk interessanti: x'iswa tagħmel it-tajjeb nhar ta' Sibt jew tagħmel id-deni? Issa aħna wkoll obbligati, mhux b'sens ġuridiku, imma b'sens ta' fidi, illi l-ħadd inqazzuh u nqazzuh bil-liturġija tal-Qudiesa nhar ta' Ħadd. Ma qasi biżżejjed illi l-jum il-ħadd inqazzuh bil-liturġija biss, imma hemm bżonn ukoll nagħmlu xi ġid. U x'ġid tistgħu nagħmlu? Li kellna ftit attenzjoni iktar għal dawk ta' madwarna, nibdew minn tal-familja. Veru ma jkollniex xogħol barra il-dar, forsi jumbat il-ħadd ikollna iktar xogħol fid-dar, imma l-attenzjoni għal bżonnijiet ta' dawk li huma madwarna rridu nagħtu kasu. Għaliex Ġesu hekk jgħallimna anke f'dan l-episodju illi s-santifika jum is-Sibt billi għad fis-sinagoga u jgħallem bida l-Vanġelu, u mbagħad għamel l-opera ta' karità billi għamel dan il-mirakolu. Anki hawnhekk il-Fariżej kienu għomja għax ma rawx dak il-mirakolu li Ġesu għamel. Kienu biss ħsiebhom biex jixluh, biex jikkundannaw, biex ikollhom fuq ex motiv biex jeqirduh. Issa aħna wkoll xi kultant il-grazzi t'Alla ma narfuhomx biżżejjed u forsi nitilfu il-valur u l-ġid li joħroġ minnu. Għalhekk quddiem dan l-episodju illi Ġesu f'Vanġelu ieħor jgħid illi hu Sinjur tas-Sibt ukoll, jiġifieri padrun, jiġifieri rridu naqduh kemm fil-liturġija u kemm fl-imħabba tal-proxmi. Naraw li anki aħna
nkunu mdawlin mill-Ispirtu ta' Alla biex naraw dawk is-sinjali li Alla jibgħatilna għal ġid tagħna. Alla missier tagħna li qiegħed fis-smawiet irid jagħmel minna poplu f'mixja lejn is-sema pajjiżna. Mogħdin ma' Kristu it-tama tagħna nitolbuh sabiex li m'għandin kollha isiru perfetti fil-Kristu, obedjenti għar-rieda tal-Missier u solidari mal-bnedmin l-oħra nitolbu. Sabiex il-bnedmin ta' rieda tajba iħallu l-kelma ta' Alla tbiddilhom ħajjaħdmu għall-għaqda u l-verità fost ħuthom il-bnedmin l-oħra nitolbu. Sabiex dawk li għaddejjin minn prova jew mart, speċjalment dawk li huma waħedhom jew bil-mart terminali, isibu sens għad-batija tagħhom fil-fidi billi jaqduhom mad-batijiet ta' Kristu għal-fidwa tad-dinja nitolbu. Sabiex il-koll kemm aħna ikollna sens ta' tjiba u intelligenza biex nibnu soċjetà aktar ġusta u paċifika nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan għax hemm grupp ta' komunità isegwi dil-Qudiesa. Preghiamo perché noi possiamo santificare il giorno del Signore non solo con la liturgia eucaristica, anzi anche con opere di carità, specialmente attenzione ai bisogni di coloro che sono intorno a noi. Preghiamo, nitolbu. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. Għatina mulej li nintaqgħu f'idejk il-fidwa sħiħa tagħna għax ċerti li jindejjem tismana bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misterju ta' dal-ilma u l-imbid jiġu sem fil-natura divina ta' Kristu. Ju jissieħeb magħna fil-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubita jtajtna dal-imbid li din nofrulek frott tad-dili u xogħol bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li minnek ġej jisliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek għamel li b'dan l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq il-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda fit-tisħib tagħna dan il-misteru għaddis bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukkaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mister għaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dalodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddurek ħajr bi Kristu Sidna. Bieħ ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana ifaħru smawiet, ma' serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom il-qa nitolbuk it-tifħir tagħna
waqt li bil-qima intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dussija. Qaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara rikla ħar kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalik huwa l-nedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mettijek mulej iġ bil-feħri għawment. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt il-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħajra xoġbok tilana għawnu dimek biex naħduk. U mitċakontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna f'ġisewijiet li inna nieħdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar fil-qaddej tiegħek Robert Ferrante li jogħġbok issa jaħlu għal għandek minn dinja. Ftakar fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-għawmien, ftakar ukoll fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apposti, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Bimħabba tagħna lejn il-missier naraw dejjem it-tajjeb u s-sabiħ li Ġesu jagħmel u li jixtieq minna wkoll li nagħmlu lejn il-proxmu tagħna. Għalhekk nitolbu b'tama u fidi u nejdu missirna li jinti fismawek jitqaddes ismuk tiġi sarnatek ikun li tritint kif is-sema jidha fl-art ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalnex fid-diġġejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom
ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla. Ġiswew id-dar tiegħek, ma tkunx ta' kundanna li. Iżda. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tal-Alla li naħħi d-nubet ta' dinja. Ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. nitolbu. Mulej, int titma' l-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma
u tal-Ewkaristija. Għamel li bis-saħħa ta' dan id-don kbir moti lilna minn ibnek il-Aziz aħna nimxu il-qudiem sa ma nessieħbu miegħu għal dejjem fil-ġenna u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel ma nieħdu l-barka tal-aħħar nagħmlu talba l-Madonna ta' Pinu skont l-intenzjoni ta' kull wieħed u waħda minna biex dak li jrid Alla isseħħ fina bħalma seħħ f'Marija. Ngħidu flimkien Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina metin bik issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija li dħalt fid-dinja mingħajr seba' il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna